Il-ħadd it-tajjeb, illum 5 ta' Mejju s-Sibt Ħadd tal-Għid, nilqakom għal din il-qudiesa mill-Knisja tas-Salib Imqaddes tal-Kapuċċini fil-Furjana. Jemexxi l-qudiesa tal-lum l-Arċisqof Charles Scicluna, jikkonċelebra Patri Raymond Bonnici u jgħin fil-qudiesa Fra Antoine Beyer. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Edin fi knisja oħra sabiħa fil-Furjana, il-Knisja tal-Kapuċċini, tant magħrufa għas-servizz tal-qrar, is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Knisja dedikata lis-Santissimu Kurċifiss, lil Ġesu msallab. Aħna niċċelebraw is-Sibt Ħadd tal-Għid u nitolbu lil Mulej iżurna bil-paċi tal-maħfra tiegħu, tal-ħnina tiegħu u jallimna kif inħobbu tassew. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria l-Alla fil-għoli ta' smewwi u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuġġih, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, għall-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lil Mulej li qam mill-imwiet. U għatina li l-istess Emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Xejn daħal Pietru fid-dar ta' Kornelju, dammar jilqaw u ntefa' f'riġlejh jagħtih qima. Imma Pietru qajmu u qallu, jien bniedem ukoll. Pietru qabad jitkellem u qal, issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun mill-liema poplu jkun. Meta Pietru kien għadu qiegħed jgħid dan, l-Ispirtu Santu niżel fuq dawk kollha li kienu jisimgħuh. Dawk li marru ma' Pietru, Lut li kienu hemmnu, staġbu kif Alla sawwab id-don tal-Ispirtu Santu fuq il-pagani wkoll, għax semgħuhom jitkellmu bl-ilsna u jfaħru l-kobor tal-Alla. Imbagħad Pietru qal, jista' xi ħadd jiġħad l-ilma tal-magħmudija lil dawn in-nies li ħadu l-Ispirtu Santu bħalma ħadnieh aħna wkoll? U ordna li jitgħamdu fl-isem ta' Kristu. Imbagħad huma talbuh jibqa' magħhom għal ftit jiem. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus flimkien. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Flimkien, il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Arra fil-mulej s-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Flimkien, il-mulej wara l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien, il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżiż, ejjew inħobbu l-xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla, u kull min iħobb hu imwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla, għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina, għax Alla bat lill-ibnu il-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabbna u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal ġnubietna. Il-kelma tal-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi intom tibqgħu f'imħabbti kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Tilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi
li tħobbu li xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbibi jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom. Ma seħilkomx aktar qaddejja x'il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Seħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt minn għand missieri jien arraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu l-missieri f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Hemm espressjoni sabiħa li nisimgħu fil-Vanġelu skont San Ġwan illum is-sitt ħadd tal-għid. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Kemm hija stedina sabiħa din li jagħmel Ġesu u li nisimgħuha fil-Vanġelu li għadna kemm qrajna. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. L-ewwel qed jassigurana li l-inizjattiva ġejja minnu u hemm bżonn niftakruha din il-ħaġa. Għax wara kollox qegħdin niċċelebraw staġun ta' ferħ li jitwielet fil-ġimgħa l-kbira u fl-għid il-kbir. Kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Ġesu qed jgħidilna ċaru tont jekk hemm xi kelma fil-Vanġelu li hemm bżonn niftakruha hija din il-kelma. Jien ħabbejtek, jien inħobbok. Kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jien. Kemm ħaġa sabiħa, jew kultant il-Vanġellu naqraw ħlaħwa u ma nieqfux nirriflettu fuq kemm hu profond il-kliem li qegħdin nisimgħu. Ejjew niftakruha matul din il-ġurnata, din il-kelma ta' Ġesu imqar nieqfu fuqha biss illum ta'. Jien ħabbejtek kif ħabni il-missier. U meta Ġesu jitkellem dwar l-imħabba bejnu u bejn il-missier, qed jitkellem fuq l-ikbar imħabba. Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jien. U jgħidilna wkoll ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Mela hemm ir-rida tiegħu, l-inizjattiva tiegħu. L-istedina tiegħu aħna nibqgħu f'imħabbtu. San Ġorġ Preka kellu din l-espressjoni ħelwa. Jiena ngħix falla bħal maħuta tgħix fl-ilma. U l-ilma li fih ngħix huwa l-imħabba ta' Alla. U għalhekk Ġesu jgħidilna ibqgħu fl-imħabba tiegħi, immaġinaw. Aħna qegħdin nomu fl-imħabba ta' Ġesu. Nistgħu niddeċiedu naħarbu minnu, nitilqu. X'jiġri l-ħuta meta xi ħadd jaqbadha mill-baħar jew imqar ikollok akwarjum u tneħħiha l-ħuta. Tmut. U għalhekk Ġesu jgħidilna ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Għandkom bżonna daqskemm ħuta fil-baħar għandha bżonn il-baħar biex tgħix. Ħaġa oħra sabiħa li semmi Ġesu li hija il-ferħ. Issa irridu niftakru li dan id-diskors Ġesu qalu lejliet il-ġimgħa l-kbira għandna naqrawh fis-sitt ħadd tal-għid. Imma dan id-diskors Ġesu jgħidu skont il-Vanġelu ta' San Ġwan lejliet id-batija ħarxa tiegħu fuq is-salib. Dakinhar ta' tradiment tiegħu
u qed jitkellem fuq il-ferħ. U jgħidilkom qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom, biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. U jistedina biex aħna nobdu l-kmandament u l-kmandamenti tiegħu. Wara kollu xu jiġbor il-kmandamenti kollha tiegħu fil-kmandament tal-imħabba. Dan hu l-ikbar kmandament li tħobb il-Alla u l-proxmu u t-tieni wieħed jiġbu jgħid u l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Dawn huma l-kmandamenti għal Ġesu. Għax inti tista' tgħid jiena mmur il-Quddus kull nhar ta' ħadd. Imma qedthom fl-imħabba għal Alla u għal proxmu u għalik innifsek. Jiena ma sraqt il-ħadd, imma hemm imħabba fil-qalb tiegħek. Il-ferħ li jsemmi Ġesu u li jkun ferħ sħiħ huwa marbut mal-kmandament tal-imħabba. Ħafna drabi id-depressions li jkollna mhux bil-fors biex ma npoġġux kollox fuq keffa waħda. Imma d-dieqa li jkollna hija għaliex jew ma nħossunix maħbubin jew inkella nieqfu nħobbu. Issa li ma tkunx maħbub forsi ma tistax tikkontrolla għax ma tista' tobbliga lil ħadd iħobbok. U f'dak il-moment ftakar li jekk m'hemm ħadd li tħoss li jħobbok, hemm xi ħadd li qallek jiena tajt ħajti għalik u nħobbok tassew li huwa Ġesu. Imma mbagħad tista' wkoll tiddeċidi li taqaf tħobb jew għax tejja tħobb għax l-imħabba mhix irħisa, jew inkella b'sens ta' tpattija u rabja. Kemm inkunu boloħ li għal-mument ta' djufija ta' ħaddieħor nabbandunaw l-imħabba. Għax ma l-imħabba toħroġ ukoll mit-tieqa jekk mhux mill-velestrun il-paċi ta' qalbna u l-ferħ tagħna. Għalhekk illum nixtieq li nitlob ħafna għal dawk kollha li għaddejjin minn mument fejn ma jħossuhomx li kapaċi jħobbu jew li mhumiex maħbuba. Għaliex il-mulej meta jgħidilna jiena nħobbok qed jagħtina kelma li taf tagħmlilna kuraġġ nerġgħu nibdew inħobbu lilna nfusna u lil xulxin. Jekk Ġesu jħobbok, kif tista' tobgħod lilek innifsek? Jekk Ġesu jħobbok, kif tista' tgħid jiena lill-aħwa ma nħobbhomx? Nirringrazzjaw il-mulej illum għall-imħabba tiegħu. U nixtieq ukoll fit-tmiem ta' din ir-riflessjoni qasira tiegħi ninaqat maħutna l-Ortodossi li llum qegħdin jiċċelebraw l-Għid. Tajdu li aħna qegħdin fis-sitt ħadd tal-Għid kif dawn qed jiċċelebraw l-Għid illum. Il-sitwazzjoni li peress li aħna ma naqblux fil-kalendarji hemm 10 tiem differenza bejnietna, allura l-Għid dejjem jiġi kkalkulat fuq il-ħadd ta' l-ewwel ta' wara l-ewwel qamar kwinta tar-rebbija. Imma r-rebbija tibda fil-21 ta' Marzu. Meta aħna jkollna l-21 ta' Marzu l-Ortodossi ikunu għadhom ma waslux għal 21 ta' Marzu. Dis-sena fil-fatt aħna l-għajtana ġi fil-31 ta' Marzu qrib ħafna ir-rebbija. Għax dik kienet il-ħadd ta' wara l-ewwel qamar kwinta tar-rebbija. Huma kellhom jistennew 4 ġimgħat oħra biex il-qamar jerġa' jsir kwinta u mbagħad jasal il-ħadd ta' wara l-ewwel qamar kwinta. Għalhekk is-sena d-dieħla peress li aħna se niċċelebrawh tard, se niċċelebrawh flimkien is-sena d-dieħla.
imma dis-sena kien hemm differenza kbira bejnietna. Allura anki jekk tisemmu il-Papa, pereżempju, llum fl-Anġelu żgur se jsellmilhom u se jgħidilhom lejt it-tajjeb. Ninna nieklu figolli, u tidher tinduna li inna niklu ħafna figolli kultant. Dawna bdew mill-bieraħ, mill-Sibt il-Glorja, għandhom tradizzjoni ħelwa wkoll għalmenu fil-Gżira ta' Korfu li jaqbdu il-qsari tat-terrakotta u jwadbuhom mitti għall-isfel biex jagħmlu ħoss kbirek. Il-bieraħ kien hemm xi ħadd laqat xi ħadd f'rasu wkoll bil-qasrija, imma dak ukoll il-ferħ tal-għid ta' ħutna l-Ortodossi. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu eben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bagħta taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfa ta' dubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mimlijin bil-ferħ tal-għajt li llum jimla l-qlub insara kollha, kattoliċi u ortodossi, ejjew nitolbu lil Mulej li aħna nibqgħu dejjem fl-imħabba tiegħu. Nitolbu. Fid-dinja u ħafna sitwazzjonijiet fejn m'hemmx imħabba, hemm il-mibeda, hemm ir-rabja, hemm il-gwerra, hemm il-ħtieq il-qalb. Nitolbu lil Mulej irxoxt li bil-qawwa tal-mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet ifejja il-ġrieħi tad-dnub tagħna. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li ma jħussuhomx maħbuba, għal dawk li jgħajjew iħobbu għax l-imħabba mhux irħisa biex il-Mulej ifakkarhom kemm iħobbhom tassew. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li jsejħu lilhom infushom ħbieb biex jiftakru fil-kelma ta' Ġesu, il-ħabib jagħti ħajtu. Nitolbu. U fid-dawl tal-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet jew nitolbu għal ħutna li raqdu r-raqda tal-mewt fl-istennija tal-qawmin għal-ħajja. Nitolbu. Dan ix-xahar ta' Mejju ejjew insellmu l-Madonna llejla għandi il-privileġġ u l-unur li ninkuruna l-istatwa devota tal-Madonna ta' Fatima ġewwa Gwardamanġa, ejjew fil-ħlewwa ta' Mejju insellmu lill-Madonna u nitolbuha tidħol għalina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxanduruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna. U bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bledmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ngħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam. Tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għarafja l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Franġisku, Santa Kjara u mal-qaddisin kollha
li kif nittamaw jitlu dejjem għalina qudiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, li qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, l-Isqof Joseph li qed jgħini, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qa bit-tieba, it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex il-koll flimkien nitexqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull li titind kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja għatina l-ħaj. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħednu bit tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifej.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti iġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, kattar fina l-frott tal-misteru tal-ħajt u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Bdejna ix-xahar ta' Mejju, diġà għandna 5 mix-xahar ta' Mejju, kemm tkun ħaġa sabiħa li f'dan ix-xahar inkomplu nitolbu t-talba sabiħa tar-Rużarju. Nofruha ħafna għal Dusija tiegħu l-Papa, għal vokazzjonijiet, għal ħajja saċerdotali, l ħajja reliġjuża u anke għas-sagrament ta' żwieġ u nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Issa min ikollu xi qasrija ma jwadda biex xi ħadd jgħidlu għax inti l-Griegi jekk jagħmlu flejt, għax inkella neħel jien li webbiltkom. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-Ħadd mill-Knisja tas-Salib Imqaddes tal-Kapuċċini fil-Furjana. Din il-Knisja u l-kunvent mibni magħha kienu l-ewwel residenza għal patrijiet Kapuċċini Franġiskani f'Malta. Dawn bdew jinbnew fl-1588. Il-Knisja damet timbena u tlestiet fl-1773 meta ġiet ikkonsagrata. Sfortunatament iġġarfet għal kollox fil-gwerra u reġgħet bdiet timbena fil-ħamsinijiet. Reġgħet ġiet ikkonsagrata fl-2015. Il-patrijiet Kapuċċini fil-Furjana illum jgħinu fil-parroċċja tal-Furjana. Il-komunità tagħhom fil-biċċa l-kbira hija magħmula minn eks missjonarji li ħadmu fil-Kenja, l-Indja, l-Etjopja, it-Turkija u Kuba. Qabel intemmu din ix-xandira nħeġġitkom biex is-Sibt 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija lejlet il-festa tal-Għid il-50 ninaqdu fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana sabiex flimkien mal-isqfijiet u laqdiet fih dan il-Knisja f'Malta niċċelebraw din il-festa tant importanti għall-Knisja Kattolika. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.